ħabna għax għadna ma fimniex biżejjed id-dimensjoni tal-eternità fil-ħajja tagħna. Ngħid fil-ħajja tagħna għaliex mhix il-ħajja ta' wara l-mewt, hija l-ħajja tiegħek li bdejt tgħixha issa u se tkompli tgħixha wara. L-eternità mhijiex appendiċi għal ħajja tagħna fuq din l-art, bħal meta jkollok ktieb u fl-aħħar għandek appendix l-aħħar tiegħu. Xejn minn dan. L-eternità bdiet issa. Aħna diġà qegħdin f'din il-ħajja ta' dejjem. Għaliex aħna se nibqgħu ngħixu għal dejjem din ir-realtà tal-fidi tagħna. U jekk aħna ma nifhmux ir-realtà tal-eternità, maħnis se nifhmu għaliex propju Ġesu ħabna tant meta lilna salvana. Meta Ġesu ħabna tant meta meta lina fuq is-salib. Irridu nifhmuha min-naħa l-oħra. Titkun Alla biex tifhem eżistijaj. Aħna bnedmin ma nistgħux nifhmuha. Però bid-don tal-Ispirtu Santu fil-qalb tagħna, bl-għajnuna tal-kelma tal-Alla, bl-għajnuna tal-Knisja, aħna nistgħu nifhmu l-eternità. L-ewwel ħaġa l-eternità eżistija xewqa li aħna l-kol kemm aħna ġewwa fina. Ġewwa fina ħadd minna ma jixtieq li jispiċċa. Kollha kemm aħna nixtiequ li ngħixu għal dejjem. Forsi immaġni li tgħinna nifhmu ftit l-eternità hija tarbija fil-ġuf. Tarbija fil-ġuf jasal mument li tħoss li toħroġ mill-ġuf, dan ir-ritmu naturali wkoll jimbutta l barra. Però t-tarbija ma taf xejn x'jeżisti barra mill-ġuf, taf biss is-sigurtà li hemm b'ġuf omma, dak biss li hija taf. Ir-realtà ta' barra għandha intuizzjoni profonda fiha li waslet biex tesperjenza, però ma taf x'inhi. Però l-om taf x'inhi dik ir-realtà ta' barra. U l-om tkun qed tixxennaq illi t-tarbija tas-sowt twilet toħroġ minn ġufa ħalli tkun tista' tara tħaddana magħha. U bekk it-tarbija tkun tista' tara l-ewwel darba wiċċ imwiċċ mhux aktar issa li hi moħbija f'ġuf imma l-wiċċ ta' dik il-persuna li l-ġuf huwa tagħha. Il-wiċċ ta' dik il-persuna li qed tiġġorra fi ħdana. U l-istess ħaġa eżisti aħna. Jiġi mument fil-ħajja tagħna li nsejħulu l-mewt fej aħna rridu noħorġu minn dan il-ġuf li ngħixu fih li hija d-dinja, ħalli naraw il-wiċċ ta' dak li qiegħed iżomm id-dinja, Alla tagħna. U meta nibdew naraw din ir-realtà ta' din il-ħajja minn hemmhekk, allura nifhmu eżistijaj għaliex Ġesu miet għalina fuq is-salib. Għaliex ir-realtà tal-eternità tfisser il-possibilità li inti tgawdi l-imħabba u l-ferħ u l-paċi ta' Alla għal dejjem, però tfisser ukoll il-possibilità li inti titlef dan kollu għal dejjem. Dak li aħna ngħidulu l-infern u l-oħra ngħidulu l-ġenna. Meta nirrealizzaw li dawn huma realtà possibbli ħafna, it-tnejn li huma għalkemm ix-xewqa ta' Alla hija li kollha kemm aħna nsalvawhom morru l-ġenna u dik għandha tkun it-tama tagħna nisranija għall bnedmin kollha. Però tibqa' wkoll il-possibilità li aħna nistgħu nintilfu għal dejjem fl-eternità fl-infern fejn l-ikbar dbatija hija li nkunu maqtwin minn Alla. Allura nifhmu eżistijaj kif Ġesu fuq is-salib fil-mument li huwa qed jingħata kompletament għalina fil-passjoni tiegħu. Ġesu qiegħed iħabbibna mill-ġdid ma' Alla il-Missier. Qed jagħtina din il-possibilità mill-ġdid li issa fih aħna nistgħu ngawdu l-Alla għal dejjem. U Ġesu għalhekk iħobbna sal-aħħar. Mhux sal-aħħar moment ta' ħajtu biss, imma jurina l-quċċata tal-imħabba tiegħu issa fejn waslet. Illi dak li aħna konna tlifna bid-dnub issa se jiġi mogħtidilna bi grazzja li nidħlu f'din ir-relazzjoni ta' dejjem ma' Alla permezz tal-mulej Ġesu. Id-batija eżistijaj li bata fiha Ġesu hija bistieqa biex nifhmu din l-imħabba. Fija nfisha id-batija mhix neċessarja biex persuna turi l-imħabba tagħha. Xejn minn dan eżistijaj. Alla l-imbierek fl-eternità sa minn dejjem dejjem ħabb. Imma fl-eternità sa minn dejjem m'hemmx sofferenza. Mela d-batija mhijiex intrinsika ġifieri fija nfisha sabiex tħobb. L-imħabba ta' Ġesu però eżistijaj u rrid fiha u rrid lilha nfisha fis-sofferenza mhux għax Ġesu kien hemm bżonn li jbati biex jurina kemm tassew ħobbna, imma għax ħabna eleb il-mumenti ta' sofferenza li aħna poġġejna qudiemu bid-dnub tagħna.
U importanti nifmu eżisti din id-distinzjoni. Mela fl-imħabba fi anfisa, fl-eternità, fit-Trinità, ma teżistix din is-sofferenza. Però fir-relazzjoni tiegħu magħna Alla l-imbirek, id-dnub tagħna huwa oppożizzjoni jipprova min-naħa tagħna mhux min-naħa t'Alla. Min-naħa tagħna jipprova jpoġġi limiti għal din l-imħabba u l-mulej Ġesu biex jeleb dan id-dnub, biex jeleb dan il-limitu illi aħna poġġejna bħala bnedmin quddiem Alla, allura l-mulej Ġesu iva ibati biex iħobbna. Id-batija biex ngħidu hekk offrejnielu aħna il-Ġesu. Imma Ġesu aċċetta u eliba fl-imħabba tiegħu. Jekk id-batija kienet id-dnub li kien limitazzjoni min-naħa tagħna, dan ma kienx limitazzjoni għal Alla. Alla fl-imħabba tiegħu eleb dan kollu. U allura nibdew nifhmu bil-mod il-mod il-mulej dil-imħabba tiegħu fiex waslitu. Il-mulej l-imħabba tiegħu waslitu iva sabiex jagħti lilu nnifsu fidejna il-midinbin. U rridu nifhmu eżisti li id-drama tal-passjoni imma involuti fiha rrida tal-missier Ġesu l-element ta' dnub u aħna. Ġesu li jagħti lilu nnifsu fidejn il-midinbin kif jgħidilna l-Evanġelu meta ġew biex jarrestaw wara l-Ġetsemani. Ġesu jagħti lilu nnifsu fidejna. Hawnhekk eżistijej li lin anka mill-moment storiku ta' dak li Ġesu għadda minnu fil-passjoni. Però din naraw kif Alla qed jintelaq fl-itteralment fidej il-bniedem. Ġesu qed joffri lilu nnifsu lilek. Qed joffri lil nfusna daw il-ġest li Ġesu għamel fil-passjoni jmorru lil mill-istorja tal-2000 sena ilu. Imma kull ġest li Ġesu għamel fil-passjoni huwa rivelazzjoni jurina xi ħaġa dwar Alla. U Ġesu li jagħti lilu nnifsu l-midneb jurina kif il-mulej qed jibqa' joffri lilu nnifsu lilna u hekk fejjedin naraw dil-imħabba tal eżistijej. Li minkejja li dawk se jkunu dawk li se jisalbuh joqtluh, ma nifqux fuq it-tisliba fi anfisa però lanqas eżistijej. Ma nifqux fuqha. Irridu naraw id-dnub li jwassal għal dik it-tisliba, li ċaħdu lil Ġesu, li ma ċċettawx. Għax meta nifmu dawn l-irqat, allura nifmu kif anka aħna nkunu kawża tal-tisliba. Għaliex aħna wkoll għandna Ġesu li qed jagħti lilu nnifsu lilna, imma aħna wkoll ħafna drabi nispiċċaw li aħna niċħdu u nirrifjutaw lil Ġesu. U dik iċ-ċaħda tagħna ta' Kristu twassal għat-tisliba tiegħu, twassal biex neleminawh. Allura nibqa' naraw Ġesu illi minkejja dan kollu jibqa' jagħti lilu nnifsu lilna. M'hemmx okkażjoni, m'hemmx ċirkustanza fejn il-mulej Ġesu mhuwiex se joffrilek lilu nnifsu lilek fil-ħajja tiegħek. F'kull mument Ġesu ħajbqa' jgħidlek jiena qiegħed hawn għalik. Anka jekk inti se twarbu. U allura naraw li f'din iċ-ċaħda li Ġesu jirċievi fil-mument tal-passjoni tiegħu. Din iċ-ċaħda Ġesu jirċevija minn diversi persuni. Jirċevija minn Ġuda, jirċevija minn Pietru, jirċevija mill-Sfarizej, jirċevija minn ant Pilatu, jirċevija minn ant il-folla. Mill-istess nies li Ġesu għamilhom tant ġid, Ġesu jispiċċa miċħud. Hija r-realtà eżistiji li anka aħna fi żminijietna qegħdin niġħdu lil Alla, mhux biss fil-ħajja tagħna personali, però fil-ħajja tagħna soċjali. Fil-ħajja tagħna xi kuntant, anka f'ċirki tal-Knisja stess eżistijej. Meta naħsbu li aħna nifhmu aktar minn Alla, meta aħna niddettaw il-pjan tal-Alla x'għandu jkun għalina, aħna qegħdin niċħdu ir-realtà ta' Alla. Maħniex niċħduha b'moħħna billi ngħidu li Alla ma jeżistix, imma nkunu qegħdin niċħduha mod prattiku. U allura nibqgħu naraw kif iva id-dnub tagħna jwassal biex naqtaw il-barra u npoġġu lil Ġesu fil-ġenb. Imma Ġesu jeleb dan kollu billi jibqa' joffri lilu nnifsu. U hawnhekk fejn naraw kemm mhux biss il-mulej ħabna 2000 sena ilu fuq is-salib, imma Ġesu kif jibqa' jħobbna llum ukoll. Billi kull darba li aħna nwarbuh, Ġesu jibqa' xorta waħda joffri lilu nnifsu lilna. Ożza f'qalbek f'dan il-mument hija oħti. Realizza kemm il-darba inti dnibt u Ġesu baqa' joffrilek lilu nnifsu fil-qrar, fit-tqarbin. Ara kemm Ġesu ħabbek u jibqa' jħobbok sal-aħħar.